11 ta' Marzu, San Sofronju, Patriarka ta' Ġerusalemm, għex bejn is-sena 560 u s-sena 638. Twieled fil-belt ta' Damasku is-Sirja. Wara li studja u għallem għal xi żmien ir-retorika, mar jammar fl-eremitaġġ ta' San Teodosju ħdejn Ġerusalemm. Għal bosta snin taħt it-tmexxija ta' San Ġwan Mosku u miegħu żar is-santwarji u l-monasteri tal-Palestina, tas-Sinaj u tal-Eġittu, fejn sar ħabib taż-żewġ patriarki tal-Ixandra, Ewloġju u San Ġwan l-Enemożinier. Dan tal-aħħar flimkien ma' Mosku kiteb il-ħajja tiegħu. Mar ukoll Ruma ma' Mosku u meta dan miet hemm fis-sena 619 ħa ġismu lura lejn il-Palestina u difnu fil-monasteru ta' San Teodosju. Kellu sem kbir fil-lotta kontra l-ereżija tal-Monoteliti li kienu jgħidu li Kristu kellu rrieda waħda biss, ir-rieda tan-natura divina u mhux ukoll dik ta' bniedem. Fuq din il-kwistjoni kellu kontroversja sew mal-Patriarka Ċiru tal-Ixandra u anki ma' Serġju ta' Kostantinopli. Kiteb ukoll trattat kbir kontra din l-ereżija, issa mitluf, fejn ġabar 600 test tas-Santi Padri dwar iż-żewġ ridiet ta' Kristu. Għandna tiegħu 10 omeliji fuq bosta festi tas-sena, magħrufa għal kuntenut dommatiku u għall-istil retoriku tagħhom. Kiteb ukoll il-ħajja ta' San Ċiru u ta' San Ġwan, żewġ martri Lixandrini talli kienu ħelsuh mill-mart tal-għajnejn, u l-ħajja ta' Santa Marija mill-Eġittu. Ġie magħżul Patriarka ta' Ġerusalemm fis-sena 634. Minnu fih laqa l-Konċilju biex jikkunsidra l-ereżija tal-Monoteliti u bagħat littra sinodali imwettqa mis-6 Konċilji Ġenerali lill-Papa Onorju biex ifakkru li s-skiet fuq din il-kwistjoni kien x'aktarx ta' dannu aktar milli ta' ġid. Waqt il-patriarkat tiegħu kellu jsofri l-waqa ta' Ġerusalemm taħt l-Arab. Waqt l-assedju tal-Belt Qaddisa ħasem bil-qlubija tiegħu fid-difiża u mbagħad irranġa l-waqa tal-Belt mal-Kaliffu Omar fis-sena 636 fejn kiseb il-libertajiet ċivili u reliġjużi lill-insara bi ħlas ta' taxxa. Miet x'aktarx fil-11 ta' Marzu tas-sena 638. Dan liċej huwa qari mid-diskorsi tal-Isqof San Sofronju bit-titlu Nilqgħu id-dawl dejjem jiddi. Ġie dak li hu id-dawl tas-sew li jdawwar kull bniedem li jiġi fid-dinja. Mela niddawlu l-kol ħuti, ħaniddu l-kol. Ħadd minna ma għandu jibqa' mingħajr din id-dija, ħadd ma għandu joqgħod mistur fid-dalma tal-lejl, imma noħorġu kolna niddu, immorru ndawla l-kol flimkien u bruħna ferħana nkantaw in-nijiet ta' rattil ħajl il-missier id-dawl li batinna d-dawl vera biex ikeċċi id-dlam minna u jdawwalna l-kol. Permezz tiegħu aħna wkoll rajna s-salvazzjoni ta' Alla lill-missier ħejja għall popli kollha u rijilna għall-glorja tagħna Iżrael il-ġdid. Aħna wkoll bil-fidi tagħna ħaddanna lil Kristu li ġijanna minn Betlem u s-Salvatur mibgħut lilna minn Alla l-Missier sejħinna minn fost il-ġnus u għamilna l-poplu ta' Alla u aħna rajna bajnejna lill-Alla magħmul bniedem, rajna lill-Alla magħna u lqajnieh fid-dirajn ta' ruħna. U għalhekk aħna niċċelebraw din il-preżenza ta' Alla fostna u ma ninsewha qatt. U int, ilqajt lil Kristu li hu l-vera dawl li jdawwal id-dlamijiet ta' din id-dinja u tal-ħajja tiegħek? Tmur għandu li hu tassew Alla setani u tassew bniedem li jader
b'kunfidenza u b'qima. Tagħmel ħiltek kollha biex bħal San Sofronju tiddefendi l-fidi nisranija tiegħek kontra l-ereżiji ta' żminijietna. Talba. O Alla, permezz ta' San Sofronju int dawwalt lill-poplu tiegħek bit-tagħlim vera fost il-ħafna opinjonijiet u stqarrijiet foloz. Għatina li bit-talb tiegħu aħna wkoll niddefendu it-tagħlim u l-valuri insara li qed jiġu medda bil-kbir fi żminijietna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.